Kienet tislima ta' 4 sigħat. Tislima li tula l-poplu kanta l-innu ta' pajizu, mod spontanju. Għajta, li tfakrek f'dak li kiteb Rużar Briffa meta l-Kotra qamet f'daqqa u għajtet jien Maltija. Tislima, illi t-tula ma derux bnadar ta' partit, imma rajna biss bnadar ta' pajis. Pajis stat, illi kienet il-ħolma tal-Perit Mintov. Tislima li tula l-poplu beka. In-nies selmu. U l-Kotra għajtet. Għajtet għal dak illi qiset bħala is-salvatur tagħha. Mgeżwer fil-bandiera ta' pajizu l-korteo tal-Perit Mintov telaq għall-aħħar darba mill-Palazz il-Belt Valletta fid-9:09 ta' filgħodu. Mexa tul triq ir-Repubblika. U daħal il-Knisja. U d-diesa illi għalija ma ttendewx biss l-awtoritajiet Maltin, iżda jissegwu minn barra kien hemm mijiet ta' nies illi marru l-belt jagħtu l-aħħar tislima.